Qed ngħixu fl-assurdità. Għandna persuni li għandhom mandat ta' arrest kemm Ewropew kif ukoll internazzjonali u għadhom qed jiġru barra. Sostna dan il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina meta l-ġimgħa filgħodu preżenta fotokopji deskritti minnu bħala partijiet importanti ħafna mill-inkjesta dwar l-operat tal-Bank Pilatus. Dan kif din l-evidenza huma dokumenti ta' rikorsi li għamel il-Kummissarju tal-Pulizija fejn elenka r-reati li qed jattribwixxu lil numru ta' persuni fejn talab li jinħarġu mandati ta' arrest kemm Ewropej kif ukoll internazzjonali. Kif ukoll preżenta l-mandati ta' arrest infushom. Robert Aquilina saħaq li dawn id-dokumenti li għandu huma awtentiċi u juru l-gravità kbira tas-sitwazzjoni. U staqsa għaliex il-Pulizija bl-involviment tal-Avukat Ġenerali tamu ħafna sabiex dawn il-mandati ta' arrest jintbagħtu. Fost oħrajn spjega kif waħda mill-persuni li nħarġilha l-mandat ta' arrest tgħix Malta u għadha qed tiġri barra. Persuna oħra saħansitra xed fil-qorti u ħalloh jitlaq. F'Ottubru tal-2021 Mehmet Tazli, wieħed mill-persuni li kien wieħed mill-persuni illi kontrih kien ħareġ dal-mandat ta' arrest internazzjonali u ieħor ta' arrest, mandat Ewropew ta' arrest, dan il-persuna tħalla jiġi hawnhekk fuq talba tal-Pilatus Bank jixed f'kawża quddiem avukati tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u xejn jispiċċa dana qabad u tela qisu xejn mhux xejn fil-waqt li kien hemm obbligu illi ikun arrestat. Aquilina saħaq illi kollox jindika li seħ cover-up kemm minn uffiċjali tal-Bank Pilatus kif ukoll minn uffiċjali pubbliċi u insista illi kemm l-Avukat Ġenerali kif ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija għandhom ħafna xi jwieġbu. Fost oħrajn għaliex wara li saru dawn ir-rikorsi ma preżentawx formalment l-akkużi fil-qorti kontra dawn il-persuni. Permezz ta' dawn id-dokumenti illi preżentajna mod esklusiv dal-għodu, aħna nemnu illi l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija ma fadlilhomx fejn jaħarbu għaliex in-nies qegħdin jemnuna fuq dak illi qegħdin ngħixu. Il-President ta' Repubblika stqarru wkoll illi l-Avukat Ġenerali talbet lill-imħallef Christian Falzon Xerri illi qed jisma' din il-kawża sabiex il-ġimgħa ma jħallix lil Aquilina jixed b'Aquilina jispjega lil imħallef ċaħad din it-talba filwaqt li ddeskriva dan il-każ bħala wieħed serju. Intant, wara din il-konferenza tal-aħbarijiet Robert Aquilina qiegħed kopja tad-dokumenti preżentati fil-qorti quddiem il-monument tal-assedju l-kbir illi tul dawn l-aħħar snin serva bħala mafkar għal ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia illi kienet l-ewwel persuna li bex qed tieqa biex uriet x'kien qiegħed iseħħ fil-Bank Pilatus.